Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu s-Santu. Amen. Il-Mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Inkomplu narfu fil-preżenza tal-Alla u niċċelebraw dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa, propju lotja ta' Kristu għalina. Ejju niċċelebrawha u nadoraw lill-Alla tagħna aħna u nħalluh jibdilna. U bekk inħejju ruħna għal din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa billi narfu n-noqqasijiet tagħna. U nitolbu fl-imkien nistqal Alla li jista' kollox u lill-komputi li jingħaddni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt id-dimirijieti. Tija tiegħi l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġli qaddisin kollha u lill-komputi biex tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. U jħenn għalina Alla li jista' kollox. Jaħfirlna d-dunubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla inti tajtna il-grazzja tal-adozzjoni u għamiltna u lied id-dawl. Għamil li għat-tizjet ma jaħkmuna id-lamijiet tal-ħazen, imma nibqgħu dejjem imdawla bid-dija tal-verità tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix u jisaltna fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Amos. U li Iżrael, issimgħu din il-kelma lil mulej għal kontrikom u kontra it-trubijiet kollha li jintellajt mill-art tal-Eġittu. Huwa qal: mir-razzizz kollha tal-art ma rid naf bħadd ħliefkom. Għalhekk sa nikkastigakom minħabba l-ħażen kollu tagħkom. Forsi tnejn min-nies sa jimxu fl-imkien jekk ma jiftemux. L-iljun se jqiegħed fil-foresta jekk ma jsibx il-priża. Il-ferħ tal-iljun se jsemma leħnu fl-ar tiegħu jekk ma jkun qabad xejn. L-asfur se jaqa' f'wiċċ l-art jekk ma jkunx hemm ġbik. Se jinqalab il-mansab mal-art jekk ma jkunx hemm xi jaqbad. Forsi tindaq it-tromba fil-belt u l-poplu ma jibżax. Se tiġri xi ħsara fil-belt jekk ma jkunx għamilha il-mulej. Għax ebda ħaġa ma jagħmel sidi l-mulej jekk ma jurix il-ħwejjeġ moħbija tiegħu lill-qaddejja tiegħu il-profeti. L-iljun jgħajjat min ma jibżax. Sidi l-mulej jitkellem min ma jħabbarx. Jiena qlibtkom ta' taħt fuq, kif Alla qaleb il-Soddoma
u l-Gomorra. Kontu bħal ħerba meħlusa minn ħuġġieġa, imma intom ma rġajtux lura għandi. Oraklu tal-mulej. Mela dan se nagħmillek Iżrael, u la darba se nagħmillek hekk, ħejji ruħek biex tiltaqa' ma' Alla tiegħek, o Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Mexxini mulej fis-sewwa tiegħek. Mexxini mulej fis-sewwa tiegħek. Int m'intix Alla li tħobb il-ħażen, il-ħażin ma jsibx postu għandek, ma jiqfux il-gburin quddiem għajnejk. Mexxini mulej fis-sewwa tiegħek. Int tobgħod kull min jagħmel id-deni. Int teqret min jitkellem bil-gideb. Nies qattiela u qarrieqa jistmellhom il-mulej. Mexxini mulej fis-sewwa tiegħek. Imma jien qatjiba kbira tiegħek nista' nidħol ġewwa darek. Nixteħed quddiem is-santwarju mqaddes tiegħek, mimli bil-biża' tiegħek. Mexxini mulej fis-sewwa tiegħek. Jien lill-mulej nistenna, ruħi f'kemtu tittama. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Ġesu tela fuq id-dajsa u d-dixxipli marru warajh. U għamet taqliba kbira fuq il-baħar, hekk li l-mewġ beda jagħti d-dajsa iżda hu kien rieqed. Id-dixxipli resqu fuqu, qajmuh u qalulu: Salvana mulej, se nintilfu. U qalilhom: dan il-biża kollu għalfejn, ja nies ta' fidi ċkejkna. Imbagħad qam, ordna lill-irjieħ u lill-baħar u waqgħet kalma kbira. Dawk staġbu u bdew jgħidu: dan xi bniedem hu biex sal-irjieħ u l-baħar jisimgħu minnu? Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Qegħdin f'din id-dajsa flimkien. Tlajna ma' Ġesu, aħna id-dixxipli ta' Ġesu. U bħalma jiġri dejjem fejn hemm il-ħajja ikun hemm momenti ta' kalma u momenti ta' taqlib. L-aħħar tkun hemm taqlib biss jew kalma biss. Fejn hemm il-ħajja hemm l-tluħ u l-inżul. U f'din it-taqliba illi sabu ruħhom fiha dawn id-dixxipli flimkien ma' Ġesu. Ġesu li kien għajjien u raqat. Eventualment dawn id-dixxipli bdew jibżgħu illi se jintilfu. Imma din l-esperjenza fiżika illi huma għaddew minnha donna anqlet fihom realtà ta' falliment jew ta' tal-maltemp tagħhom stess, tal-ħajja tagħhom personali, forsi tal-dinamika u tal-ħajja ta' bejniethom bħala dixxipli, forsi bil-mod kif kienu imorru bejniethom. Dan bnedmin kien huma daqqa kienu jmorru tajjeb, daqqa kienu ikollhom l-isfida biex isibu s-soluzzjoni flimkien. U għalhekk beżgħu illi jintilfu kemm fiżikament imma wkoll jitilfu l-ħajja tagħhom. U għalhekk propju daru lejn Ġesu illi kien hemm rieqed, kien hemm imma donnu ħassew illi mhux qed jagħti każ il-bżonnijiet tagħhom, l-uġieħ tagħhom, it-taqlib tagħhom.
U dawn propju jqajmu l-Ġesu jgħidulu Mulej, salvana. Se nintilfu m'intix qed tara. U din naħseb hija xi ħaġa li il-koll ngħaddu minnha xi drabi min jaf forsi inti stess li qed tisma' li qed tara bħalissa tħossok f'dan mument fejn tħoss tant il-maltemp tal-ħajja qiegħed ibeżżek, qiegħed tibża li tintilef u lil Mulej ukoll iddur lejh u tgħidlu Mulej, fejn int? Mulej se nintilfu salvana. U Ġesu jgħidilna dal-biża kollu għalfejn nies ta' fidi ġkejkna. Forsi meta aħna nisimgħu ngħidilhom ma' Mulej, ma' din ir-realtà kif ħa tgħidli li biex ma nibżax. U Mulej jipprova li meta aħna narfu l-mħabba kbira tiegħu din l-mħabba li tikkalmana. Din l-mħabba li minkejja ċirkostanzi fiżiċi tagħna dak li kun għaddej minnu jkunu jibsa imma nlaqas insibu dan is-serħan u l-kalma. Il-kalma tal-maltemp ta' ġofina, tal-emozzjonijiet tagħna, tal-ansjetà tagħna. Walek ejjew ngħinu lil xulxejn anke nkomplu nemnu f'Ġesu illi jipprovdilna il-kalma, il-fejqan tal-ansjetà tagħna. U dan ngħinu lil xulxejn, mhux biss jiena u Ġesu, imma wkoll kif ngħinu kif aħna nkunu ta' għajnuna l xulxejn biex infejqu l-xulxejn, biex nikkalmaw lil xulxejn, biex inserħu qalb xulxejn. Ejju nitolbu Mulej Alla għall-Ispiritu Qaddis tiegħu biex ikollna biex inkomplu inwasslu din il-kalma u l-ħajja bejnietna. Intu Mulej li qomt u li ordnajt li rjieħu l-baħar ilqa' Mulej it-talb tagħna illi aħna minn qalbna nixtiequ nwaslulek. Nitolbuk Mulej għall-Knisja tiegħek kollha, għall-poplu tiegħek hawn f'Malta biex il-koll nagħtu xhieda tal-imħabba kbira tiegħek għall-bnedmin. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej biex narfu il-problemi li aħna stess qegħdin noħolqu tant ansjetà illi qegħdin nikkreaw ukoll il-xulxin minħabba tkissir tal-ambjent, minħabba nuqqas ta' spazji miftuħa, minħabba preokkupazzjoni żejda għal ġita din-dinja illi jimlewna b'ħafna toqol. Għatina Mulej is-serħan tiegħek u l-erf tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għall-familji kollha. Ejna Mulej ħalli kull membru tal-familja jagħti l-impenn tiegħu biex insaħħu dil-bennina tas-soċjetà, il-post, l-ambjent fejn it-tfal jikbru b'valuri illi naħsbu f'xulxejn, valuri insara fejn ħobbu lil xulxejn. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għall-morda kollha, speċjalment dawk li jinsabu waħedhom, provdilhom Mulej il-fejqan tiegħek tar-ruħ u l-ġisem. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għall-erwieħ tal-mejtejn kollha, sabiex tagħtihom is-serħan ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Fiskiet, ressaq it-talba tiegħek lil Mulej. Mexxina Mulej fis-sewwa tiegħek. Ejna ħalli nserħu moħħna, ħalli nafdaw fit-tmexxija tiegħek Mulej. U bekk ngħixu iktar fl-imħabba tiegħek u ta' xulxejn. U dan nitolbulek bi Kristus Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti sabiex dan is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob lill-Alla il-Missieħ illi jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla inti joġbok tħaddem is-sagramenti tiegħek biex jatuna il-frott tagħhom għamel li s-servizz tagħna ikun jixraq lis-sagrifiċċju li se jinnofrulek bi Kristus jidina. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfaw lubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżuħħar il-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xira. Sewwa u xieraq ta' sew mulej, missi qadis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti joġbok tatina il-grazzja biex minn qalbna inroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ illi natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni. Bi Kristus idna u għalhekk nissieħbu mal-tajja tal-anġli u bil-ferħ infaħruk u ntennulek Addis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-samwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smawiet, imbirek minn ġej fissem il-mulej, Osanna fil-oli ta' smawiet. Addis tassew int mulej, inti il-għajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs. Raddi l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' radd il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan u il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerred għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Irradulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu s-Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek li hija mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph illi qed jgħinu, u ma dak kollha illi inti għażilt biex jaqduk fost il-poplu tiegħek. Ftakar mulej ukoll f'ħutna li jaqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. U ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazza Omm Alla Marija u San Ġusepp mal-Apostli u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek
Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu s-Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew bħala aħwa fl-istess dajsa, fiduċja f'Ġesu. Ejjew nitolbu it-talba li jellimna Ġesu stess għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismawit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-dunubietna bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Mulej, eħlisna minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna illi qegħdin nistennew u nittamaw fil-għena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, inti li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom il-paċi tiegħi. Tħares mulej lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjejn dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej li nieħdu r-ruħ bil-vittma qaddisa li offrejnielek u li bija tqarbinna. Ħalli ninaqdu miegħek għal dejjem fl-imħabba u nagħmlu frott li qatt ma jintemm bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. U jberkom il-mulej Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu s-Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħaj lill-Alla.
barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u natu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Fl-isem tal-Missir, tal-Eben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana, smat tal-btana, eħle senna u għafmana, glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għaliki smat tal-btana ġesu li twilet minnek u sar bnidem bħalna. U ġesu tijaj għafrilna d-nubitna ħlissa minn nar tal-infern u l-ġenna l-erbeħ kolla specialment il-dawk li l-aktar għandhom bżon tal-ħnina tijek. L-ewwel misterju minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ord u għere l-araq tad-dem. Missirna li jinti fis-semawiti ta' desis mediġi saltnatek iku li tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina l-lum għaffirna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molej miegħek, merkent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molej miegħek, merkent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molej miegħek, merkent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molej miegħek, merkent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molej miegħek, merkent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molej miegħek, merkent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molej miegħek, merkent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molej miegħek, merkent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitimbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija mal-lej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija mal-lej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għaliki jismat tal-btana Ġesu li twilet minnek u sar bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tieni misteru minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missirna li jinti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek ikkulli tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affirna d-nubitna, bħalma nafru l-minnu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jismat tal-btana Ġesu li twilet minnek u sar bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tielet misteru minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu ġie inkoronat bix-xewk. Missirna li jinti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek ikkulli tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum affirna d-nubitna, bħalma nafru l-minnu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet minnek u sar bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dubitna, aħlissa minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Ir-raba misterju minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mow bis-salib minn għand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smaw titqaddis ismek tiġi saltnatek ikkulli trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobsa ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet minnek u sar bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Il-ħames misterju minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missirna li inti fis-smaw titqaddis ismek tiġi saltnatek ikkulli trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobsa ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma nafru lil-minu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin,
issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazja mimlija mal-lej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazja mimlija mal-lej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazja mimlija mal-lej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazja mimlija mal-lej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja għal-Missier li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet minnek u sar bnidem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, ta' ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana. Slim għalik li l-ekinajtu, għalli xaħna t-torufnati u li teva. Li l-ek nitnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tieku taħnina. Urina wara dan it-torufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Tlob għalina qaddishom Malla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Skont l-intenzjonijiet tal-Papa. Missirna li inti fis-semawi titqaddes ismek tiġi saltnati kif kull tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobża da kuljum għatina llum għaffirna d-nubitna, bħalma nafru l-minuħa tiegħi għalina. La daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazja mimlija mal-lej miegħek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja għal-Missier li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jisruma fil-paċi. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jisruma fil-paċi. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jisruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej Kristu ħnina. il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla fid-dej tad-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Malla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om li tissoq kull imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tal-labta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina.
ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna għalina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħaqinna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni aħna nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu l-għena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Sa Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra il-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u bil-qawwa kontra l-tajja tas-sema itfa' il-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra illi jiġġerrew fid-dinja għal-telfin tal-irwieħ. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għallalna grazzja u l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull dani. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Diodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla f'dan is-sakrament tal-aġeb ħallitilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisa u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek kbirhom tal-La Marija Santisma, imbirek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Amen.